Għadda mill-istadju tat-tieni qari l-abbozz ta' liġi numru 47 li se jkun qiegħed jemenda l-kodiċi tal-organizzazzjoni u proċedura ċivili sabiex kawżi kostituzzjonali minn residenti Awċin ikunu jistgħu jinstemaw fil-qorti ta' Għawdex stess. Din kienet wegħda fil-manifest elettorali Malta flimkien tal-Partit Laburista li tisħaq fuq l-importanza li l-Awċin ikollhom l-aqwa aċċessibilità għal proċessi kollha tal-ġustizzja. Il-prassi bħalissa hija li l-kawżi preżentati fil-premawla tal-Qorti Ċivili jinstemaw dejjem f'Malta, irrespettivament minn jekk il-persuna tkunx toqgħod f'Għawdex jew le. Bekk l-Awċin ikollhom jaqsmu l-fliegu għas-smigħ tal-kawża wara li l-kawża tkun tresqet fil-qorti ta' Għawdex. Fil-Parlament il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard innota kif dan l-appost ta' liġi se jkun qed inaqqas l-iskariġġ kemm lil persuni involuti f'kawżi ta' dan it-tip kif ukoll lil professjonisti Awċin li wkoll ikollhom jinżlu Malta għas-smigħ. Dan huwa wieħed mill-punti kruċjali li darinna li għandna nħarsu lejh li l-Awċin għandna nagħtuhom il-faċilità u l-lok li tali kawżi jistgħu fi gżirithom stess. Ta' minn hawnhekk ukoll nissottolinja li qed nitkellmu fuq kawżi li biex jiġu indirizzati flok adekwat għall persuna li qiegħda tressaq il-kawża kif hemmhekk hawnhekk punti qegħdin nitkellmu fuq materja fejn tidħol dritt fundamentali wkoll tal-individwu. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Attard aċċenna wkoll l-investiment infrastrutturali u anke fir-riżors uman li sar fil-Qorti ta' Għawdex filwaqt li saħaq li dan il-Gvern jirrikonoxxi l-limitazzjonijiet tal-Qorti ta' Għawdex iżda jinsab impenjat li jaġixxi dwar dan fil-ġejjieni.